tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħaffrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna minn kull deni. Għatu widen mulej Alla, nitolbuk bid-dmuħ f'għajnejna. Nersqu lejk f'da żmien imqaddes tar-randan sobbina u niedma. Inti tifli l-qalb tal-bniedem, taf kemm ħilitna dajfa. Lejk induru biex naqilgħu grazzja u maħfra taħtijietna. Dnibna ħafna jisobina minn kull ħażen li għamilna. Omu lej ħanin fġieħ ismek qader aħfer lil min naqsek. Ejna nrażnu l-ġisimna f'dawn il-jiem ta' kies u ċaħda sabiex ruħna wkoll tissaffa minn kull teba ta' li moddi. Trinità qaddisa mbierka, Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjer sħaħ u tajba niġbru frott kotran tal-ħajja. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Roni fl-aħħar iżżewweġ. Kemm stinka hu u kemm stinkat il-mara tiegħu Anna. Rridu li t-tiġ tagħhom mhux biss ikun sabiħ, imma li jibqgħu jiftakruh fiż-żmien, jibqgħu jiftakru dik il-ġurnata importanti f'ħajjithom. Ħasbu għal kollox, mistednin, ċertifikati tal-kappillan, tal-gvern, sala, ikel, karozzi, il-bies, ħasbu għal kollox. Fl-aħħar Roni u Anna iż-żewġu, marru l-Knisja, u x'inħarġu mill-Knisja sabu il-limozin, il-karozza limozin, jiena qatt ma tlajta, ma beħsieb li nitlaħħa xi darba. Edha tistennihom. Daħlu ġewwa u Anna li Roni qaltlu għall-erwieħ fl-aħħar lestejna. Kollox lest. U Roni qalla kollox lest. Kollox għadu se jibda. Il-kbir għadu ġej. Ma rridx ikompli jtellifa dak il-mument ta' entużjażmu, imma baqgħu sejrin għar-reception. Tajduli l-aħħar laqgħa tagħna għaliex bdejt b'dan l-episodju li hu komuni ħafna. Għax tiġina t-tentazzjoni x-xitan jittantana ħafna u jgħidilna għall-erwieħ l-aħħar waħda. Għalija l-aħħar waħda. Għalikom jekk intom smajtu kelma ta' ġid, trid tkun daqs li kieku hija l-ewwel waħda meta dħaltu fil-limousin, jew inkella jekk għandkom ċertu età fiċ-500 żgħira. U se tibdew. Meta jiena sirt saċerdot, kien hemm saċerdot anzjan, għaref ħafna qaddis. Għalli ħa ngħidlek kelma George. Issa minn għada filgħodu inti se tibda tqaddes. Qis li kull qudiesa tiegħek tkun bl-istess entużjażmu li kienet l-ewwel qudiesa tiegħek. U bl-istess devozzjoni daqs li kieku hi l-aħħar
qudiesa tiegħek bħala saċerdot qabel tidher quddiem Alla. Bl-istess entużjażmu tal-ewwel qudiesa u bl-istess devozzjoni daqs li kieku l-aħħar waħda. U jiena nemmen illi jiżwieġ illi l-koppja jkollha l-kuraġġ li tibdih mill-ġdid kontinwament. Tibda mill-ġdid bla ma taqta' qalba. Jiena nemmen li r-relazzjoni tissaħħaħ ħafna. Ma jistax ikolli l-istess entużjażmu llum li għandi 60 bil-pensjoni, ikolli l-istess entużjażmu u ħeġġa li kelli meta kelli 24. Imma hemm ħeġġa u ħeġġa u hemm entużjażmu u entużjażmu. Li taqta' jisek mill-ħajja u miż-żwieġ tiegħek fl-età ta' 60 ifisser li mort il-baħar. Kull jum irid ikolli dan il-kuraġġ li nibda bl-entużjażmu tal-età tiegħi, tal-esperjenza li għaddejt. Jiena nemmen illi mhux biss fil-ħajja miż-żewġa, imma fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Għandna ħafna weġat fil-qalb tagħna. Għandna ħafna delużjonijiet, diffikultajiet, sitwazzjonijiet illi aħna għadna ma qelibnihomx fil-ħajja tagħna. Bir-raġun kollu li nħossuna xi ftit jew mitluqin u bla entużjażmu. Ma rrid niġġieled miegħi innifsi. Il-marit jekk neħħilu l-moral, neħħejtu nofs il-fejqan. Imma jekk tajtu l-moral, inkoraġġejtu u għattu għamel l-almu tiegħek. Ibżax, ħadd ieħor fieq u inti wkoll għandek iċ-ċans li tfieq. U ttieħ il-moral u tisprunaħ għandu nofs il-fejqan ġewwa. Għandu nofs il-fejqan ġewwa. U l-problema hi li bosta drabi id-diffikultajiet li jkun hemm fi żwiġijiet naqtaw jisna minnhom. Għax dan ir-raġel mhux se jinbidel qatt. Għax għandek bidlu int? Għax għandek bidlu int? Għax ma tħares daqsxejn lejn il-mera u tgħid jien irrid ninbidel qabel ma jibda jinbidel żewġi. U fiex u kif? Bil-mod il-mod. Bir-relazzjoni ta' bejnietkom. Importanti ħafna illi aħna nżommu quddiem għajnejna realtà illi tista' tgħinna. F'dawn l-eżerċizzi semmejna koppji mill-Iskrittura mqazza mill-Antik Testament u rajna kemm kull żwieġ għandu diffikultajiet tiegħu. Kull żwieġ wieħed mhuwiex bħal ieħor. Ma tistax tagħmel pattern u tgħid mela jien kieku nkun nofs minn ta' dik u nofs minn tal-oħra, jiena aħna nkunu mhux ħażin. M'hemm ebda żwieġ illi jiġbaħ lill-ieħor u dan rajnieh mill-ftit koppji illi aċċennajna għalihom fl-Antik Testament. Kull żwieġ bil-problemi tiegħu, kull żwieġ bis-sitwazzjonijiet differenti tiegħu, però kien hemm common factor bejniethom. Kollha kienu żwieġijiet illi Alla ħadem fihom u baqgħu flimkien minkejja l-karattri li kien hemm, is-sitwazzjonijiet tal-koppja li kien hemm. Kull koppja baqgħet iżomm ir-relazzjoni. U din importanti ħafna. Ir-relazzjoni malla, dnibt kemm dnibt, iġġilittu kemm iġġilittu, infrittu kemm infrittu. Però r-relazzjoni tiegħi ma' Alla, ir-relazzjoni tagħna ma' Alla ma nqatax. Ir-relazzjoni baqgħet f'komunikazzjoni kontinwa. Illum kienet komunikazzjoni ta' bniedem midneb, kif sejrin naraw il-koppja tal-lum, David,
baqa jżomm sħiħ u talbu maħfra lil Alla, talab maħfra lil dawk kollha li tom. Eżempju ħażin, imma baqa jżomm ir-relazzjoni tiegħu mal-Alla, Adam u Eva, dimbu. Però baqgħu jibżgħu minn Alla. Hemm dak il-fil li għadu ma nqatax. Il-problema hu meta aħna naqtaw dak il-fil u allura m'hemmx iktar komunikazzjoni. L-istorja ta' Abraham u ta' Sara għadna li huma l-koppja ideali, ma dinibx u żgur li dineb. U żgur li dineb. Ma kellux il-kuxjenza tiegħu iffurmata tajjeb. U għal min jaf il-moħħ tal-bniedem, min jaf Alla irriċ li jiena jkolli tarbija mill-qaddejja flok u mar mal-qaddejja. U kellu jsofri il-konsegwenzi ta' dak il-frott mor Abraham. Però baqa jżomm ir-relazzjoni tiegħu mal-Alla. Iżak kif żamm fuq saqajh dan iż-żwieġ ta' Iżak u Rebekka, Alla biss jaf. Però kienu jżommu ir-relazzjoni tagħhom ma' Alla. Ġakob u Rakele semmejna ftit mid-diffikultajiet li ltaqgħu magħhom, illum se naraw iż-żwieġ ta' bniedem adulteru, ta' bniedem omiċida, illi mhux biss mar ma' mara miż-żewġa, imma qatel ir-raġel ta' din il-mara miż-żewġa biex jipprova jattenwa, inaqqas is-sens ta' ħtija minn fuq il-kuxjenza tiegħu. U żgur li anke fil-familji tagħna hemm il-weġġat, hemm id-diffikultajiet, hemm sitwazzjonijiet fejn tajt kieku sewwa qed tajt fader, però kieku taf kemm għandi weġġat li ma jistgħux jgħalqu fil-ħajja tiegħi. Il-mara tiegħi ma tafx għamlet li int. Int ma tafx minn xi għaddini ir-raġel tiegħi. Ma tafx is-sitwazzjoni tal-isbaħ żmien ta' ħajti, l-ewwel żminijiet ta' żwieġ kif għaddejnihom minħabba l-kunjata, minħabba l-karattru tiegħu, minħabba li qatt ma kibret baqt qisha t-tifla tal-mami. Irvinat li l-ewwel żwieġ, l-ewwel snin ta' żwieġ tiegħi. Irvinali l-isbaħ momenti ta' ħajti. Hemm diffikultajiet, u żgur li hemm diffikultajiet. Importanti però li aħna nkunu nafu li ż-żwieġ tagħna għalkemm twilet mir-rieda tiegħi għax jiena għażilt lil dik li oġbitni, lil dak li oġobni, però iż-żwieġ tiegħek huwa proġett ta' Alla. U la huwa proġett ta' Alla u għamel l-istruttura li int ma tistax tifhimha. Għax sakemm għadek namrat u għarus tkunu iskom Romeo u Ġulietta flimkien, imma meta tiżżewġu u tinżlu mill-limożin u tiġu biex tibdew tħallsu l-kontijiet tas-sala u tibdew tħallsu l-kontijiet tal-ikel tal-mistednin u tibda ġej il-problema. Iċċaqlaq Roni hi. Roni kien it-tip minn dawk illi u iwa arranġa u kienet tagħmel kollox Anna. Iż-żwieġ irranġatu Anna. U kienet tgħidlu ma x'taħseb għax is-saċerdot kien jgħidilha involvih, daħlu fil-problema. Ron, x'taħseb int? U iwa mhux sew, iwa kollox sew qed nagħmel jien allura. Iwa allura ma ddaħħalx daqsxejn subajk fil-mambierek. Ħalli tara jekk hux kies aħjew sħun. Imma dan hu l-karattru. Dan hu l-karattru. Għażiltu lil xulxin u forsi dak iż-żmien, ma fader jien kemm skoprejt affarijiet wara li żewweġt, mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Altru tagħmel 24 minuta mal-maħbuba ta' qalbek. U altru tagħmel 24 siegħa. U mhux 24 siegħa biss, 24 siegħa kuljum. Kuljum. Imma dan huwa proġett ta' Alla.
Walla qiegħed jaħdmu dan il-proġett bi proċess illi min għandi kull ma jippretendi u li ngħidlu okay, all right. Mhux biex nagħmel parroni, imma biex jien mill-ħajja tiegħi nurih li għandi fiduċja. Mhux hu l-kaptan. Tlajt fuq il-vapur jien, mhux hu l-kaptan. Issa billi ngħidlu għaddi minn wara kemuna, ngħidlu x'għaddi minn wara kemuna. Ma naħsib li d-diesel qed insibu jiena mill-pipe illi għandhom ma nafx min. Irridu naqsmu minn hawn, irridu ngħaddu minn hemm. U għax ħadd għaddi minn kemuna? Għax il-fliegu hemm il-maltemp, inta għad bikwietek, mhux jien il-kaptan, mhux qed immexxi. Iż-żwieġ tagħna huwa proġett ta' Alla. Alla, minkejja l-karattru tagħkom, minkejja d-dnubiet tagħkom, minkejja il-passat tagħkom, Alla għadu ma qatax qalbu li jkompli dan il-proġett. Ta' bejnek u bejn martek. Bejnek u bejn żewġek. Għadu ma qatax qalbu Alla. Alla jkompli jaħdem din ir-relazzjoni mhux biss tagħkom imma tagħkom miegħu. Għafu li qiegħed fid-dnub ma ġara xejn. No problem. Alla jaf li aħna dajfin. Imma jgħidek taqtax ir-relazzjoni minn miegħi. U għalhekk il-Knisja dejjem tinkoraġġina ersaq lejn il-qrar. Ersaq lejn il-qrar. Alla tagħna opportunitajiet hawn Malta li kull fejn tħares hemm knejjes. U meta tidħol fi knisja għal saċerdot wieħed għandna 2, 3, 4, 5. Jekk ma ġobtok xi tinkwetax mur għand ħaddieħor, żomma din ir-relazzjoni. U iż-żomma mhux billi tgħid viva Ġesu, viva Marija, bis-sagramenti. Is-sagramenti jtuna l-grazzja, il-vitamina li għandi bżonn. Ħalli dik il-kelma li s-saċerdot tani waqt il-qrar jgħidli u ejja dira inti insejt kemm għamiltu fl-imkien, kemm ħabbejtu l-xulxin, kemm issapportjajtu l-xulxin, insejt kemm batiet biex tagħtek dawk l-4 tfal. Miskina hekk magħmula dan hu l-karattru tagħha u forsi dik il-kelma tkun farġitek u toħroġ bniedem mibdul minn dak is-sagrament tar-rekonċiljazzjoni. Però Alla jixtieq illi aħna ma naqtawx qalbna minn dan il-proġett. Alla ma qatax qalbu mill-proġett tiegħu fil-ħajja tiegħek u ta' martek, tiegħek u ta' żewġek, imma taqtax qalbek inti. Għax imbagħad jekk inti ma tgħinx ruħek, inutli titlob l-għajnuna t'Alla. Tittejn ruħek u Alla jgħinek żgur. Għamel l-ħalmu tiegħek. Jiena naf żwiġijiet illi qegħdin fl-imkien b'miraklu t'Alla. Għadu ma nbidilx. Wara 20 sena żwieġ ma nbidilx fil-karattru tiegħu, fil-vizzijiet li għandu, tax-xorb u l-lob tal-flus. Għadu ma nbidilx. Min każinal ieħor, għadu ma nbidilx. U l-mara b'saħħitha għax qiegħda qrib ta' Alla, kull darba tajlu Ġesu, meta sa tbiddiluli? Daqsxejn ta' ġuvni ta' 21 sena tgħix kemm għadda lill-ommu min inkwiet. Qabad anke l-vizzju tad-droga, imma l-ar ħaġa li kellu kien jisfida r-riħ. Xtara mutur, u mbagħad xtara mutur ieħor b'ċilindrata ħafna ikbar, u kull darba li kienet taraħ jirrejżjah lill-ommu tisimgħu jirrejżjah fil-garaġġ, kienet titwerwer għax taħseb li l-flett se jifqgħu. Kemm talbet għalih dik l-omm. Ta' 22 sena spiċċa l-isptar. B'saqajh 2 ma qatawhomlux għax ħanin, imma b'saqajh 2 miksurin frak. U biex naqta fil-qasir lil dan iż-żagħżugħ Alla kelmu bl-isptar, bl-inċident, bil-mutur. It-talb tal-omm minstema. Meta kienet tmur taraħ l-isptar, għax kien jaf li ommu sa tieħu gost, kien jgħidilha ma,
illum tqarbint. Ħaġa illi qatt ma kienet. Ħaġa illi minn meta għamel il-Griezmann dan kiber u allura li ma tindaħallix. Għax il-kappella għandha kizmin biex jibbustjhom kien jgħidulhom issa kbirtu tħallux il-ġenituri tagħkom jindaħlulkom. Allura lill-omm u lill-missieru tindaħallix. Għandu l-karta tal-kappellan tindaħallix. Għax issa għamilt il-Griezmann jien. U mill-Griezmann qatt ma u qatt ma tqarben. Dawn jiġru għaw Malta, dawn ġifieri għaw Malta li qed ngħid. Imma Alla ma jaqtax Jesu minna. U dan propju għal sigriet. Illi inti tibqa' żomm din ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla u tistaqsih lil Alla. Għaliex illum qomt b'wuġieħ ta' ras? Mhux se jgħidlek għaliex. Imma inti saqsih. Forsi illuminak illi flok l-aspro il-blu hemm l-aspro il-ħamra. Iktar qawwija. Tgħinek iktar. Importanti li aħna din ir-relazzjoni ma naqtawiex, mhux biss minn Alla. L-affarijiet sbieħ xtaqt inħallihom għall-aħħar priedka jien. Alla qatt jgħid magħkom. Mhux biss ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Imma anke r-relazzjoni tagħna m'Omna Marija Santissima. Dik li dejjem ġiet impinġija bħala id-bissima tal-Alla. Il-Madonna li hija id-bissima tal-Alla. Alla tbissem u ħoloq din il-kreatura verġni. Ipprepara l-ġuf tagħha biex jilqa' lill-Alla fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Ħanżommuha fid-dar magħna. Għax Marija Santissima hija il-mara tal-familja ta' Nazaret. Hija dik li żammet ma' qudin fl-imkien iċkejken Ġesu u lil Giuseppi bil-karattru tiegħu. Ħanżommu taħt il-mant Omna Marija Santissima, il-familja tagħna. Ħalli tbedna minn ħafna tnassis tax-xitan. Ix-xitan jittantana bil-medja, jittantana bil-programmi tat-television, mhux għax naraw nisa ħarwinin. Imma għaliex il-velenu qiegħed jasal fil-qalb tal-Maltin b'opinjonisti, persuni li jagħtu l-opinjoni personali tagħhom, persuni li għandhom iż-żwieġ tagħhom nawfragat, għaddej minn nawfraġġju fi-żwieġ tagħhom. U jridu jpoġġu anka persuni oħrajn fin-nawfraġġju taż-żwieġ tagħhom, mhux fair. Għax illum m'hemmx kontroll x'tajt. Illum tista' tikteb kollox kull ma trid. Anka l-eżiżijiet kollha immaġinabbli. U jidħlu l-qorti biex daqsxejn ta' gazzetta tal-università toħroġ bil-barka tal-qrati li għandna u Malta. Alla l-imbierek jixtieq illi aħna nkunu protetti, li tkun protett mhijiex djufija, li tkun protett mhijiex li tkun ġifa, imma li jekk inti bniedem għandek id-djamant f'idejk tibża għalih. Jekk għandek żwieġ bid-diffikultajiet kollha tiegħu, imma żwieġ li għadu fuq saqaħ tibża għalih. Narġa' ngħid, hija ħasra li l-medja tagħna mhux kollha, imma l-medja tagħna fil-maġġoranza bit-television u l-gazzetti li jidhru qed iwasslulna kultura li tkisser iż-żwieġ dejjemi. Min irid ikisser iż-żwieġ tiegħu ikissru. Imma m'hemmx għalfejn nagħmlu liġijien biex jien allura qed imbierek it-tkissier tiegħu. Żgur li ma nagħmilx il-liġi. Alla l-imbierek tani proġett u ibżgħu għalih, jekk iż-żwieġ tagħkom għadu fuq saqajh, ibżgħu għalih. Għax ix-xitan bħalma naqraw fit-tinjitra ta' San Pietru huwa bħal iljun iħuf warajna biex jara lil min se jibla u jkisser. Għalhekk għandna bżonna il-protezzjoni tal-familja ta' Nazaret, speċjalment tal-Madonna.
biex tħarisna. Il-Madonna kellha relazzjoni kontinwa ma bina Ġesu li bent Alla l-ħajja, imma xejn anqas minn ma' żewġa. Din ir-relazzjoni ta' bejniethom illi bid-diffikultà tagħhom, bid-diffikultajiet li kellhom. Il-Madonna kienet il-mara magħżura minn Alla. Meta l-anġlu jgħidu lil Ġuseppi toqgħodx tibża Ġuseppi għax dak li qed jiġri fil-mara tiegħek Marija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Allura Ġuseppi jgħid allura l-Ispiritu Santu lil Marija kellem ma ġiex jgħid daqsxejn li ġus. Isma' din speċjali din tħares lejha. Inkella min naħa l-oħra ikun hemm Erodi qiegħed ifittex it-tarbija. Lil min jidher? L-anġlu, lil Ġuseppi ġus. Għajjima il-Marija, il-mara, għajjima għajmu t-tifel itilqu lejn l-Eġittu. U Ġuseppi jmur għand Marija u jgħidilha Mari, hi, qabad it-tifel u rridu mmorru l-Eġittu. Immorru l-Eġittu f'nofs tal-lejl. Għax diha li l-anġlu. Allura li l-ek jidher l-anġlu biss. Ħaġa kbira xisibna daqsxejn madwar il-mejda u jidrilna t-tnejn u jgħidilna għada fil-ħodu preparaw il-ħwejjeġ ħadd itilqu. Mela ma kienx hemm diffikultajiet mhux biss tat-trasport, imma anke nuqqas ta' ftehim. Da ma kienux anġli bil-ġwienaħ. Il-Madonna kienet kreatura bħalna, magħżula minn Alla biex l-ebda teba ta' dnub ma tmissa. Hija kreatura bħalna però speċjali. Ġuseppi bħalna kien, bil-karattri tagħhom. Taħsbu li l-Madonna ma kellix il-karattru tagħha wkoll, mena ma kellix. Jien ma nistax nimmaġina li l-Madonna ma tajjax ma' Ġesu. Speċjalment meta ħarbilhom u mar ġewwa Ġerusalemm u għamel 3 tim Ġerusalemm. U tgħidlu, ejja isa qatt ma kien xejn u żgur mhux hekk tgħid. Għax l-om tħossu, it-tifel fejnu. Ġuseppi jgħidilha, jiena ħsibtu għandek, għandi. U jiena ħsibtu għandek. Alla l-imbirek qiegħed jaħdem bil-mod il-mod. Dawn ir-relazzjonijiet illi biex nifhmuhom irridu jkollna fiduċja f'Alla. Il-problema tiġi meta ħafna drabi anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum niġu għal ċertu deċiżjonijiet importanti. Deċiżjonijiet mhux xikel sa nieklu fl-ofsinhar, imma deċiżjonijiet importanti bħal huma għaddejjin bħalissa pereżempju fil-pajjiż tagħna. Deċiżjonijiet li minn hawn ftit ġimgħat oħrajn aħna rridu ngħidu jekk naqblux illi iż-żwieġ jibqa' kif inhu, jiġifieri żwieġ dejjimi, żwieġ li ma jitħassarx, jew jekk naqblux li tidħol liġi fejn tgħid żwieġ mhux dejjimi. Jagħmlu 4 snin, jiġġieldu, avukati, rati, jekk ma sabux irkabtu wara 4 snin, u jmur isib il-waħda ġinġirja u l-oħra tagħmel li trid. Ħaniġu f'deċiżjonijiet u kultant ċertu deċiżjonijiet li jenna jpoġġuna darna mal-ħajt. Bir-raġun kollu l-isfijiet tagħna, ir-rajja spiritwali tagħna, b'ħeġġa kbira jgħidulna għejnu lill-familja Maltija. Għejnu lill-familja Maltija biex tibni il-kultura dwar iż-żwieġ dejjemi li qiegħda titlef bil-mod il-mod. Għax tant qed niddakru mill-barranin. Tant qegħdin niddakru mill-bombardament li qed tagħmel il-medja kontra żwieġ u li żwieġ ma jistax ikun li jkun għal ħajtek kollha. Tant qed niġu bombardjati illi il-kultura tagħna qiegħda tinbidel kif qalulna anke fil-pastorali l-isfijiet tagħna. U maħniex nindunaw li qed tinbidel. Sissa għandna ħsibijiet aħna li ż-żwieġ tagħna jrid ikun għal dejjem, però x'se jiġri miż-żgħażagħ tagħna li se jitilgħu f'mentalità illi ż-żwieġ mhuwiex għal dejjem. Li jekk jinqala xi ħaġa basta jkollok avukat żiemel. Avukat tajjeb. Iġiblek l-annullament, iġiblek ma nafxiex, iġiblek ma nafxiex. U qed jitilgħu f'din il-mentalità illi żwieġ mhuwiex għal dejjem. Mhux veru. U allura meta niġu aħna biex niddeċiedu x'se nagħmlu. Illum anke il-mexxejja tagħna
kienu min kienu ta' li ma kulur kienu. Il-mexxejja tagħna qed jgħidulna aħna li qed ngħidulkom għax għandna kuxjenza nisranija. Għandek kuxjenza nisranija u qed tgħidli dan il-kliem? Xi tfisser ikollok kuxjenza? X'inhi l-kuxjenza? Il-kuxjenza huwa dak il-post fil-qalb tal-bniedem fejn il-bniedem, il-persuna tal-bniedem iġibu wiċċ in wiċċ malla, waħdu però la jkollok il-lider tal-partit u laqas ikollok il-sħabek li jivvotaw bħal maġġoranza. Waħdek, int, il-kuxjenza tiegħek u Alla. U ma ninsewx illi aħna miż-żewġin insara. Diġà tkellimna xi tfisser nisrani jimxi wara l-Mulej Ġesu. U timxi skont il-kelma li qed jgħidlek hu. U timxi skont dak illi jipproġetta hu, mhux li proġettajt inti. Allura l-ikbar diffikultà hu illi jien x'deċiżjonijiet se nieħu, il-Knisja mhux se tgħidlek il għaliex. Il għaliex il-kuxjenza hija xi ħaġa personali, individwali. Jiena jekk niġi għas-sawm, il-kuxjenza tiegħi tgħidli issa ssum x'inti ta' daqskemm għandek mart, inti mhux ikel tieħu, inti teftef. Allora l-kuxjenza tiegħi ngħid imma rrida talla x'inhi? Li nibżgħat saħħti. Ir-rida talla x'inhi? Illi jiena is-sawm qiegħed hemmhekk biex jarażżanni mhux biex jassarni, jagħmilni l-sir. Allura ngħid skont il-kuxjenza tiegħi iva, nista' ma nsumx jien għandi 72 sena. Imma min jiflaħ ma jistax jgħid jien il-kuxjenza tiegħi tgħidli mor u hamburger fl-erba' tal-irmiet fil-ġimgħa qazza. Imma x'kuxjenza għandek? Il-kuxjenza trid tkun iffurmata. U hawn l-qofol ta' kollox. Faċli jien ngħid jiena għandi kuxjenza nisranija u ħanimxi skont il-kuxjenza nisranija, imma kif inhi iffurmata l-kuxjenza tiegħek? Iffurmata mill-qari li qrajt, mill-istudji li għamilt fl-università, mit-tpeċli li qiegħed tisma' minn hawn u minn hinn, għax il-kuxjenza formata, u l-kuxjenza illi aħna dejjem studjajna li il-vuċi tal-Alla għall-bniedem, il-vuċi tal-Alla għalik, il-vuċi tal-Alla għalija. Biex il-kuxjenza tkun iffurmata, tkun sostnuta mill-kelma tal-Alla, mill-kelma rivelata tal-Alla, x'qed jgħid Alla, u dwar iż-żwieġ, u dwar it-tħarbit ta' żwieġ. Alla tkellem ċar, bħalma aħna ninteressaw ruħna fil-futbol u ninteressaw ruħna fil-riċetti u ninteressaw ruħna fil-politika, għandna ninteressaw anka ruħna fl-affarijiet illi jmissu l-kuxjenza tagħna u r-ruħ tagħna u naqraw illum hawn ħafna opportunitajiet li missirietna ma kellhomx. Għandna ħafna opportunitajiet biex inkunu fejni l-verità. Għax il-kuxjenza xi tfittex il-kuxjenza? Il-kuxjenza x-xogħol tagħha hu li tfittex dak li hu sewwa, dak li hu tajjeb u dak li hu taġid. Dak li hu sewwa, dak li hu tajjeb u dak li hu taġid. U l-monitoring ta' dawn l-affarijiet insibuh fil-kelma tal-Alla. Mhux f'dak li naqraw fir-rivisti, mhux f'dak li naqraw fil-gazzetti, fuq it-television, imma fil-kelma tal-Alla, x'jgħid li Alla. Għax jekk irid inżomm din ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla, allura lil Alla rrid ninterpellah. Irrid nagħmlu bħala rilevanti fil-ħajja tiegħi. X'qal li Alla, x'jrid Alla. Imbagħad tagħmel li trid int. Jekk inti tagħmel li trid int tagħmel u l-kuxjenza tiegħek tgħidlek tagħmel x'hekk u int tgħid imma jien irrid nagħmel. Il-kuxjenza mhux seġġalni naġixxi, nagħmel l-emejjel, imma saddawwalni u se tmexxini.
Imbagħad hija l-volontà tiegħi li ngħid il-kuxjenza qed tgħidli hekk, imma jien irrid nagħmel hekk. Nagħmel hekk. No problem. Imma l-kuxjenza alla tajjili bħala dik il-vuċi ġewwa fija li tgħidli ħandawlek, ħammexxik, ħanigwidak, imbagħad iddeċidi inti. Żgur li Adam u Eva meta kienu fl-Eden, il-kuxjenza tagħhom qaltilhom Alla ma ridkomx tieklu. Imma s-serf qalilhom issiru bħala Allat. U Adam lil-Eva qalla x'namlu, insiru jew ma nsirux bħala Allat. U kienu t-tuffiħa. Il-kuxjenza qaltilhom le, u ma qalu iva. Il-volontà tagħhom qalu iva. U hemm beda l-gwaj. Meta inti toħodha kontra l-proġett tal-Alla, meta jiena qed noħodha kontra l-kuxjenza li qiegħda sostnuta bil-kelma tal-Alla nerġa' ngħid u bit-tagħlim tal-Knisja, meta qed noħodha kontra l-kuxjenza tiegħi qed inħawwad. Fejn kien id-dnub ta' Abram u ta' Sara? Abram kien maħbub minn Alla u baqa' maħbub minn Alla għax ir-relazzjoni tiegħu ma kisirix. Imma Abram ġieħ moment fejn qal jien it-tifel ħan jieħdu mingħand il-qaddejja mhux mingħand il-mara u mar jorqod taref li hu mar jorqod mal-qaddejja u kellu lil Ixmajel. Il-kuxjenza qaltlu no. Imma l-volontà tiegħu qalet yes. Fejn id-diffikultà ta' Ġakob u tal-mara tiegħu Rakel? Il-kuxjenza tiegħu qaltlu tisirqux il-ħuk. Mhux sewwa li ħadd tisraqlu il-primogenitura. Il-kuxjenza qaltlu no. U hu qal li sirqu u bata l-konsegwenzi. Meta niġu f'dawn id-deċiżjonijiet, anka f'din id-deċiżjoni li ħanamlu, jiena nemmen hija prudenza kbira tal-Knisja li toqgħod attenta kif titkellem il għaliex ma nistgħux nindaħlu fl-aġir, fl-emil tal-ebda bniedem. Imma l-Knisja hija fid-dmir li ddawwal u tmexxi. U tgħidlek jiena qed ngħin il-kuxjenza tiegħek. Issa ddeċidu intom. Il-volontà intom jekk tgħidux iva għal proġett tal-Alla jew nkella iva għal proġett tas-soċjetà Maltija. Il-kuxjenza hija importanti ħafna li niffurmawha u ninfurmawha kontinwament. Għax dik hija l-boxla ta' ħajjitna. Illum għandi l-istorja ta' David u Betzabea, l-istess ħaġa. Għandna d-diffikultà ta' deċiżjoni x'sa jagħmel David. David kien wieħed mill-8 tfal li kellu Ġesse, ir-raġel għaqli mit-tribu ta' Ġuda. David kien it-8 tifel. Il-kelma David tfisser il-maħbub. U Alla xeħet għajnejh fuq dan il-ġuvnot. Għażlu bat lill-profeta Samuel biex jidilku jikkonsagrah bħala it-tieni sultan ta' Izrael. Għaliex Alla kien warrab il-ħarsa tiegħu minn fuq l-ewwel sultan ta' Izrael. Warrab il-ħarsa tiegħu minn fuq Sawl għax dineb u qata' r-relazzjoni tiegħu mal-Alla. Araw differenza. Id-dnub ta' Sawl ma kienx daqshekk gravi daqs id-dnub ta' David. Id-dnub ta' Sawl kien id-dnub ta' lejra li jipponta biex joqtol, ma qatilx imma ponta biex joqtol. Id-dnub ta' David kien l-adulterju ma' mara miż-żewġa u mbagħad qatel lir-raġel ta' din il-mara, Urija. Imma fil-waqt li Sawl qata' Jesu
ata qalbu u qabatu niffet il-lanza ġol istonku tiegħu u miet id-disprat. David kompla jgħajjat ikollok ħniena minni mulej, ikollok ħniena minni fit-tjubitek. Għax id-dnub tiegħi huwa kbir u baqa' jgħid ikollok ħniena minni mulej. Morru fiċċuh dan is-salm sabiħ ħafna. Is-salm 50. Fil-brackets huwa 50 imma mingħajr il-bracket 51. Ikollok ħniena minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Alla lil David taħ kollox. Bniedem responsabbli minn 8 tfal kien l-aħħar wieħed iż-żgħir Alla xaħet għajnejh fuqu u lilu ried biex ikun it-tieni sultan ta' Iżrael. U f'mument ta' djufija jara lil din il-mara miż-żewġa sabiħa u stedina tiġi l-palazz. U dimbu fl-imkien. U l-profeta Natan qallu jekk ma tindimx mid-dnub tiegħek, Alla iwarreb ħarstu minn fuqek. U dik il-kelma baqgħet tidwi f'idnejn David u dejjem baqa' jitlob l-għajnuna ta' Alla. Il-maħfra ta' Alla. Ir-relazzjoni ma qataħħiex minn Alla. U David wara li jagħmel l-ewwel dnub tal-adulterju u mbagħad it-tieni dnub għaliex qatel lir-raġel ta' din Betsabea biex minn għalih jaħbi id-dnub tiegħu. Imbagħad Alla taħ il-grazzja li l-mara tiegħu ta' David Abigail tmut u allura żewweġ lil Betsabea li kienet armla għax qatlilha lil żewġa. U minn dan iż-żwieġ imħawwat u mgerfex, iż-żwieġ adulteru ta' David u Betsabea, Alla joħroġ fjura. Joħroġ lil Salamun. Salamun li kien l-ikbar re li qatt trat wiċċ id-dinja. Għall-erf tiegħu, għall-għaqal tiegħu, għall-manuvri tiegħu fit-tmexxija, imma l-ġid kbir li bih seddaq lill-Iżrael kollu. Ma kienx hemm tajt l-Iskrittura, ma kienx hemm bħalu fuq wiċċ l-art. Salamun ħareġ minn relazzjoni adultera u minn bniedem qattil, omicida, David. Imma David baqa' jżomm din ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla u din ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla lil David tagħtu t-timbru li fl-Iskrittura jgħid u David il-bniedem ġust ta' Alla. Kelma li l-Iskrittura tmur tajda lil Giuseppi tmur tajda lil San Giusepp, ir-raġel ta' Marija, il-bniedem ġust. U lil David, il-bniedem adulteru, il-bniedem omicida. Għaliex ġust? Għax minkejja d-dnub tiegħu ma qatax Jiesu mill-imħabba Alla. U Alla jaħfer id-djufija tagħna kollha. Aħna nsibuha daqsxejn diffiċli biex ma naħfru id-djufija ta' xulxin. U għalhekk dan li għadtilkom kemm importanti illi il-bniedem qiegħed jgħix fi żwieġ għax dan hu proġett Alla. U Alla għax hu proġett tiegħu għadu ma qatax Jiesu mir-relazzjoni ta' bejnietkom, mill-luġieħ li għandkom bejnietkom, mill-weġat tal-imoddi, mill-karattru li ma tistax teħles minnu, mill-imġiba ta' bejnietkom li ma tistawx tissapportuha. Alla għadu ma qatax qalbu minnkom. U allura jekk Alla ma qatax qalbu minni, għax għandi naqta' qalbi jien minn marti u minn żewġi, ma tafx kemm sofrejt fader, ma tafx kemm sofrejna. U għalhekk importanti li nżommuha din ir-relazzjoni tagħna ma' Alla permezz tas-sagramenti, permezz tat-talb anke lill-Madonna, lill-familja ta' Nazaret. Alla l-imbierek imuritina din il-grazzja biex bħal David
ma naqtawx jiesna, imma nibqgħu nżommu ħajja din ir-relazzjoni tagħna malla. Veru ma naqblux, anke jekk għandek dan iż-żwieġ li Alla biss jaf kif qiegħed iżomm fuq saqajh. Anke meta nafu li għal kull ħaġa ta' xejn naqalgħu kwistjonijiet bejnietna ta' għajjier, kultant anke id-difetti tas-sieħba tagħna, tal-mara tagħna, tar-raġel tagħna inkabbruhom anke fuq kwistjonijiet familjari. Somma niġġieldu kontinwament, imma importanti ħafna li nagħmlu minn kollox biex jgħaddilna. U kemm importanti li nitolbu maħfra l xulxin. Waħda tila imma ma titolbux maħfra lil żewġek u aħna nirranġaw imma titolbu maħfra lil żewġek imma titolbu jew ma titolbux maħfra irrispondini. U fl-aħħar qalt li imma mur inti ħitten u baqgħet ma risponditniex. Billi titlob maħfra. Għax maħniex, mhux fil-kodiċi etiku tagħna li nitolbu maħfra l xulxin biex jaħfirli jixtrili xi ħaġa u biex naħfirlu insajjallu xi ħaġa tajba jien. Imma jda dik kemm għandi l-sini twilux, kemm għandi l-sini nigges, aħfirli issa drajtni hu, imma xorta nitolbok taħfirli. Kemm għandna nkunu delikati anke fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin. Nixtieq nispiċċa anke dawn l-eżerċizzi billi nsemmilkom din l-istorja tas-Sammaritana li akkompanjatna matul dawn l-eżerċizzi. Din is-Sammaritana li soffrit ħafna f'ħajjitha u ma sabet lil ħadd min ħobba imma fuq kollox min jgħinha. Ma sabet lil ħadd min jgħinha. Sakemm iltaqat ma' Ġesu ta' Nazaret, l-ilma ħaj, l-ilma li jagħti ħajja ġdida. Ekku meta iltaqat ma' dan Ġesu u reġa' beda jitnissel l-entużjażmu u l-ferħ tal-ħajja tagħha, allura s-Sammaritana ssir riklam u tmur tajat ġewwa Sikar li sabet il-ferħ, li sabet min jgħinha, li sabet min ħobba kif inhi. U dan kien l-ikbar riklam illi anke l-isfid tagħna jixtiequ minn għandna bħala koppji miż-żewġin insara. Illi aħna għandna nkunu riklam mhux meta nkissru iż-żwieġ dejjemi illi wedna lil Alla fih. Imma meta minkejja kollox nibqgħu ngħixu il-ħajja miż-żewġa tagħna minkejja id-diffikultajiet u d-dbatijiet li ngħaddu minnhom. U nibqgħu ngħinu lil xulxin biex intaffu ftit mill-luġieħ li bosta drabi nikkawżaw lil xulxin. Importanti eżis miż-żewġin insara li tħallu lil Alla u tagħtuh post fir-relazzjoni ta' bejnietkom. Żommu lil Alla bejnietkom fil-qrar, fl-Ewkaristija mqazza, ħudu ħsieb xulxin kemm ilek ma tqer, kemm ilek ma titqarbin, inti kif ma titqarbinx miegħi almenu darba fil-ġimgħa. Aħna rridu nżommu din is-sħana ta' bejnietna, anke bis-sħana tal-preżenza ta' Ġesu u Tomna Marija Santissima. Ħudu ħsieb xulxin anke fir-ruħ. Ma nkunux daqshekk pinjoli fl-affarijiet tad-dinja, imbagħad fl-affarijiet tar-ruħ l-iktar importanti li ħajżommu dan iż-żwieġ fuq saqajh. Importanti ħafna li nżommuh fuq saqajh dan iż-żwieġ. Ta' madwarna qegħdin ifittxu soluzzjonijiet ta' żwieġ imkisser tagħhom bl-avukati u bil-qrati. Eżis insara, miż-żewġin insara. Morru fittxu soluzzjoni ta' żwieġ tagħkom ħdejn Ġesu illi hu l-awtur ta' żwieġ tagħkom, illi għamlu proġett fil-ħajja tagħkom. U morru fittxu lill-avukata ta' kull grazzja, lill-Omna Marija Santissima, biex tfarraġkom hi,
biex taħt il-man tagħha tkenninkom fil-preżenza ta' bina u dbedkom minn kull tiġrib. Dan ixtiequ jkun l-awguri tiegħi lilkom eżis miż-żewġin insara. Jekk intom iżommu din l-esperjenza ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħkom u din il-protezzjoni tomna Marija Santissima bejnietkom, nigarantilkom illi dak li wettu li intom sa tkunu ta' xulxin sal-mewt tibqgħu iżommu il-fedeltà tagħkom. Jiena nixtieq nispiċċa b'talba ċkejkna li jifformulajt għalikom. Ħanajda jiena, imma ħanajda bil-mod biex intom tajdu mbagħad f'qalbkom. Mulej nirringrazzjawk tal-esperjenza li jogħġbok tatina fil-ħajja miż-żewġa tagħna. Fuq l-artal quddiem il-Ministru tiegħek is-Saċerdot. Jiena u marti, jiena u żewġi, wednik li l-mħabba ta' bejnietna se tibqa' marbuta sal-mewt. Fis-saħħa u fil-mart, fil-ferħ u fin-niket, int mulej żewwaqtilna l-ħajja miż-żewġa tagħna kif derlek int. Għax dan iż-żwieġ huwa tiegħek, huwa proġett tiegħek. Għaddew tant snin u bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek mulej aħna għadna hawn flimkien. Mulej nitolbu kbirek lilna, il-familja tagħna. Kbirek il-familja Maltija, speċjalment lil dawk il-familji li huma għaddejjin minn dbatija ta' mart u minn nuqqas ta' ftehim. Komplitina l-għajnuna tiegħek biex inkomplu nersqu lejn is-sagrament tal-imħabba sostnut permezz tas-sagrament tal-qrar u ta' tqarbin. Marija Santissima, ħu ħsiebna, għattina taħt il-mant imqaddes tiegħek biex inkunu taħt il-ħarsien tiegħek u ta' ebnek Ġesu. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Marru fil-paċi ta' Kristu.